L-Unjoni Ewropea temmen li żieda fl-età tal-pensjoni fil-pajjiżi membri tagħha hija neċessarja. Esprima dan is-sieb il-Kummissarju Ewropew għax-xogħol l-affarijiet soċjali u l-inklużjoni Laszlo Andor meta kienet jitkellem f'laqgħa li saret f'pajjiżna tal-Partit Popolari Ewropew. Għal din il-laqgħa attenda wkoll il-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Andor qal li pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea jeħtieġ li jżidu n-numru ta' nies li jaħdmu. Għal dan il-għan hemm bżonn li jolew l-etajiet tal-pensjoni u li joqsu l-iskemi tar-tirar kmieni. Andor qal li fit-tliet xhur li ġejjin is-sitwazzjoni ekonomika u tal-impjiegi fl-Unjoni Ewropea ser jgħaddu minn żmien diffiċli. F'pajjiżna fl-2006 l-età tal-pensjoni telat għal 65 sena. F'Lulju li għadda mbagħad il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qabel mal-Unjoni Ewropea li l-età tal-pensjoni terġa' togħla għat-tieni darba f'5 snin. F'dokument uffiċjali tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea tas-7 ta' Ġunju li għadda jintqal li l-Gvern Malti qabel li tittieħed azzjoni biex tiżgura s-sostenibilità tal-pensjonijiet billi taġġel iż-żieda fl-età tal-irtirar u torbota mal-medja tal-għomor tal-ħajja. Fuq il-bażi ta' dan l-età tal-pensjoni f'pajjiżna ser tkun qed togħla. Jew billi l-ħaddiema jibdew jirtiraw f'età ta' iktar minn 65 sena, jew inkella billi dawk li għandhom aktar minn 49 sena jibdew jirtiraw ukoll ta' 65 sena, minkejja li s'issa dawn jirtiraw ta' 61 sena.